U nsellmulkom u nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa ġara. Su qed jinbidel ix-xogħol, inkollu b'nazzi sirna, kważi ddejjaq bil-bnazzi issa. Isma' minni. Għax malaj. Qegħdin il-gżira eżattament fi Sliema Road, fit-triq ta' Sliema. Xiex? Triq ta' Sliema fil-gżira, ħafna minnhom da, ma kienux kreattivi. Irrid inkellimhom il-dawl li Però llum ħanintaqgħu ma' bniedem kreattiv f'arti nista' ngħidu arti, Mhux tas-soltu. F'arti mhux tas-soltu. Tlaqna. Kien jallimni. Ukoll. Ejja dan. Ċitat. Hello, bonġu. Issa jien ċert li hu. Imma nsaqsu għomlu, inti Richard Pons, Ek jgħidu, yes. inti tagħmel il-cocktails, Aha, u inti il-world record holder. Aha. Ta' xiex eżatt? Ta' 88 cocktails differenti f'sija. 88 cocktail differenti f'sija. Mela u. Kollha 5 ingredienti Anka differenti. biex ngħid l-ismijiet tagħhom imbagħad f'sija kif. Jiena la inti il-world record holder, xiraq nibdew cocktail, x'taħseb? Cocktail għadhom. Però flok cocktail ħanamilkom kafe speċjali, kafe Tajjeb. tiegħi. Aħjar għax laxxa ta' filgħodu. Għandek żewġ flavors, għandek il-kafe bil-hazelnut u l-ħalib bil-karamell. Allora Rich, dil-biċċa xogħol tal-cocktails. Min fejn bdiet? Mela, qatt ma rid naħdem fil-catering. Però kont naħdem fl-Lukanda, mbagħad kont naħdem ġewwa factory għalqet u ħabib tiegħi li jaħdem waiter. U bdejt naħdem waiter. Minn hemmhekk ma tantx ħadd gost li fis-6:30 filgħodu nqum biex nagħmel il-breakfast u hekk. Laki li kien hemm bar minn ma ġiex, u għadt il-manager tagħha nidħol jien fil-bar, għalli x'taf għatlu xejn. Għalli rejt, idħol. Ma għatalekx qalbek. U niftakar kien hemm klient li għamilli long drink. All right, u għamiltlu flux kun luminata f'tazza twila. Għalli mhux jekk rid. Għalli rid long drink cocktail għatlu ma nafx għatlu l-ewwel ġurnata jagħtek. Għatlu ħalli fidejja. Mordant ħabib tiegħi, Charles Mifsud, kien jaħdem ġewwa Lukanda ta' Sliema, u kont għatlu Charles tista' tini naqra riċetti u beda jgħallimni kif nagħmel minn hemmhekk. Ħajjanni biex nieħu sem f'cocktail competition tal-Bartenders Guild kif dħalt. Ġejt it-tielet minn 15. Rich, ma konx naf li teżisti dil-kappella jien. Ija, le, dina kif nafu għal-kappella tas-Sorieto ta' Santa Rita, għax jiena għek fed il-Gallerija Kannella. Toqgħod le, toqgħod hemmhekk meta trabbejt, jiġifieri. U hawnhekk fil-Gallerija l-Blu kien hawn il-Kunvent tas-Solijiet tal-Agostinjani. Dil-kappella ħelwa ħafna, aħna konna nsibuha ta' Santa Rita. Però hija tal-Redentur. Sfortunatament ma dix tintuża. Jiena hekk kont tabbati. Kont tabbati tabbati. 6:15 kien ikun hemm il-qampina, kienet l-alarm tiegħi. Kont ninżel niġi U għandi sorrikom mur skola? Ejja, kont. Ġifieri kollox fl-istess triq kont tagħmel. Skola hija Ponsombi Street, 3 minuti l-bot minn hawn. Dejjem provajt nuża kemm jista' jkun l-inqas ħalli f'dit-triq aħna hekk konna ntaqgħu ħafna tfal mill-gżira u nilagħbu l-futbol. Fiha? Bej it-tappiera u l-bankina kien ikun il-gows. U min kien jilgħab pattella ma min jiġi? Min jiġi ma konna niġru nilagħbu, ġieli konna nkunu 20 ruħ. Din hija l-itwal triq ġewwa l-gżira. L-itwal waħda? Ta' din mill-Madonna tal-Ġebla sa Pariso Street. Hawnhekk insibu l-Poliklinik u nsibu żewġ kappelli, kappella u l-kappella tal-iskola tal-Stella Maris. Tajjeb, għammurru għal-post li jmissax da importanti. Rich, inti gżirjan pur. Ija. Allora gżira tiftakara mod ieħor. Ħafna. U triq hija
speċjali. Triq għandi żewġ affarijiet interessanti. L-għonet jisima Ponsombi. Mux għalija. Mux għalija. Mux għalija. X'tiftakar f'di triq? Mela, f'di triq għawek warajna kienew l-iskola ta' St. Monica. Ma tix teżisti? Le, issa bħalissa mid-2000 tamlu skola ikbar, iktar moderna fil-fatt ta' għek konna neġu jiena u ħuti u fl-iskola ġi kalli tfal imorru emmek. Din l-iskola kienet ħelwa, kienet zaħira ħafna, għawek niftakar kienaw bib kannella tidħol, l-offiċini, żewġ klassijiet, tinżel isfel żewġ solar taraċ u jkollok bitħa żgħira. Berba' klassijiet konna kulħadd jintaqa'. Kienet biżejjed imma dik. Biżejjed, u mbagħad titla' fuq u kienu hemm ukoll il-klassijiet ukoll. Kienet ħelwa, kienet waħda mill-mix schools li u kienet skola tajba. U di triq kienu xi dulċier prima. U kienu dulċier ħafna. Niftakar kien jagħmel kejkijiet bil-forma tal-Knisja tal-Mosta. Kien jagħmel il-teatru mwaqqa jew dak kien jagħmilha fil-vetrina u aħna bħala tfal konna mmorru napprezzaw dak talent ta' U tkun il-kolonna tal-teatru mwaqqa. Kieku mhux ħażin imma kien ħajjanna ħafna. U di triq kienet tuwej. U intom kontu tilabu xi logħba bħala tfal? Konna nilagħbu ħafna logħbi, imma waħda mill-iktar ħaġa li mela tempikra konna noqogħdu fil-gallerija u nikdbu in-numbers tal-karozzi biex tikteb 50 karozza kont satej 3 sigħat. Illum 5 minuti. U qabel inkomplu infakkarkom biex tafsu like fuq il-paġna ta' Infrastructure Malta u jekk qed jiġobkom dal-feature tistgħu tixxeruh ukoll. U jekk qed joġobkom dan il-feature hemm ħafna iktar li diġà għamilna li tistgħu wkoll tibdew tfittxuhom u tarawhom. Richard, edin bil-qiegħda quddiem Manuel Island li tagħmel mal-gżira u xejn. Ejja, żgur. Mulħudilkom. Żgur. U hawnhekk għandek ħafna memorji differenti. Differenti, fil-fatt fil-post li qegħdin hawn kellna żewġ gżirjani famużi Alfred Kiċer u Albert Rizzo li kienu jiġu hawn u jagħmlu trading water u ġieli kienu jagħmlu fuq il-mizzija. Jom u hekk biss. U għaw kien jamlu l-om il-disko, so jen wara x-xol kon nġi xissijana minn saklieta biex tijom support. Mittej, sejjed nitkelmu 8 tijem kważi. Kważi 8 tijem, minnar ma jorqdu. Mek Manuel Island kien famus ukoll għal-football grounds. Kien hemm il-ground ta' Nichols u il-ground ta' fuq. Għawek mina meta kont żgħir tfuriti ġifieri between 16 and 20 naħseb kont nkun Salesiani biex nilab il-futbol. Mek nartasib konna nintaqgħu nilabu futbol Sant'Andrew, u mbagħad konna intqajna 5. U għamilna lik, u fil-fatt għamilna lik li semmejtu Swan, għax peress li konna hemmhekk grazzi għal Su u Roni Poljesevic li ħallina mill-ix miskin. U għawek konna nilabu konna nartaħat. Għawek il-gżira kien famus ukoll li ftit il-bot minn hawn kienu l-stadium, l-Empire Stadium, l-uniku stadium ta' Malta. Dak iż-żmien konna nilagħbu. Ħasra li fl-istat li u konna nilagħbu fuq iżrar, fil-fatt li kellu sabiħ hemmhekk in-nies kienu jkunu ħafna jiena kull weekend kont niġi ma' missieri. Fil-fatt meta kienu jkun hemm xi logħba internazzjonali bħall-Ingilterra Malta, konna mmorru fuq il-bjut biex narawhom għax kienu jkun ippakkjat. Richard, nistaw namlu xi 5 sigħat għaddejjin, ma m'għandniex 5 sigħat. Grazzi ħafna ta' id-dawra. Grazzi tal-cocktail. Proset, nispera li joġobkom. U issa jalla tibqa' tagħmel kemm tiflaħ cocktails. Dak l-idea, dejjem nitgħallem u nallem. U għal dawk li huma dilettanti wkoll, hemm din l-application żgħira qed nitfgħulkom link żgħir tajjeb biex min irid iniżilha ikun jista' jitgħallem dwar. Fil-fatt jisimha Bevi Curious Rami, fejn bniedem qed jagħmel il-cocktails tal-flok tal-apprami tagħmel il-cocktails. U ħaġa nżid ukoll għandi Facebook page jisimha Bevi Curious bl-għajnuna tat-tifla fejn kull 3 darbit fil-ġimgħa nagħti informazzjoni fuq ix-xorb kollu alkoholiku u non alkoholiku. Grazzi. Thank you.